Nitfa Kultura huwa miġjub lilkom mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti, blajnuna tal-Middlesea, membru tal-Mapfre Group. Radio Malta jippreżenta Nitfa Kultura flimkien ma' Fredrik Zammit. Nil-qasamija kollha ta' Radio Malta għal edizzjoni oħra tal-programm Nitfa Kultura. Qed noqorbu lejn jum San Valentino. Ekku. San Valentino ma li jenellu l-laqda tal-Malti. Ekku. Laqda tal-Malti, jum San Valentino dan. Iva, qegħdin fil-vela tal-imħabba dis-sena, ħanaqsmuha ma' kulħadd. Laqda dis-sena se torganizza sessjoni ta' open mic biex ngħidu hekk. Hija xi ħaġa popolari ħafna barra minn Malta. Xi ħaġa li konna milnija darba, naħseb kont studentna wkoll Fredrik, tiddistilla kien jisimha. Xi ħaġa li wkoll hija l-qalb Inizjamed li hija l-entità li qed norganizzaw magħha din l-attività u għalhekk iddeċidejna li nagħmlu 6-6 dit-darba b'referenza ovvjament għall-qalb li tħabbat 6-6. U titlu titlu tat-tema huwa propju f'waqtu. Ekku, 6-6 l-imħabba. Allura eżatt, din id-darba qed nagħmlu din is-sessjoni ta' open mic fejn nistiednu lin-nies li għandhom xi kitbiet marbutin mal-imħabba, poeżiji, proża, biex jiġu fil-15 ta' frar, se nkunu qegħdin is-Sistina Wine & Co, il-Gżira, biex anki nieħdu tazzambit flimkien u jiġu u jaqraw ix-xogħlijiet tagħhom marbutin mal-imħabba. Se jkollna wkoll sorpriża għal min jiġi mingħand Central Flower Shop, jiġifieri mhux se jiddejqu żgur. Lien, jekk hemm xi ħadd jinteressah jiġi ma jafx jikteb jew ma jħoss il-kitba ġo fih jixtieq jattendi biss jista' jagħmilha dan. Iva, jista' jattendi wkoll u anki jekk forsi jkollu xi kitba li toġbu ta' xi ħadd ieħor marbuta mal-imħabba anki jista' jiġi u jaqra lilha, jiġifieri hekk se tkun atmosfera rilassanti bejn il-ħbieb u nistiednu anki forsi min qatt ma ġie attività tal-għaqda jew ta' Inizjamed jiġi u jieħu gost flimkien magħna. Qed issemmi l-għaqda, ejn nitkellmu fuq l-għaqda. Iva. Forsi hawn min għatu m'għamilx kuntatt mal-għaqda u jixtieq jagħmel xi jrid jagħmel li. Sewa. Jista' ifittex tarif fuq l-għaqda anki fis-sit tagħna, jiġifieri www.aqdatalmalti.org u anki jista' jibgħatilna email fuq aqdatalmalti@gmail.com. U anki jistaqsina fuq Facebook jisibna wkoll, fuq il-mezzi kollha kważi Twitter, Instagram, ġifieri jista' jsibna minn hemmhekk u jieħu idea ta' x'nagħmlu u anki jista' jissieħeb magħna jiġifieri. Biex intibda l-attività 6-6? Tajjeb, se tibda fis-7. Nistidnu anki jeħel il-min ġej biex iżomm il-qari bej 7-8 minuti, jiġifieri mbagħad aħna nieħdu nota ta' min ikun se jaqra. Bxejn jiġifieri jistgħu jiġu u kif qed ngħidu hekk jaqraw anki x-xogħlijiet tagħhom nieħdu tazzambit għandna rigalġ kejken ukoll, jiġifieri nistiednu l-kulħadd. Min jixtieq jaqsam ix-xogħol tiegħu waqt din l-attività irid jafżakom minn qabel jew jiġi hemmhekk? Jista' anki jibgħat il-email kif qedna imma jista' wkoll jiġi hemmhekk, jiġifieri se tkun atmosfera hekk rilassanti bejn il-ħbieb, jiġifieri m'għandux għax jiddejjaq li jiġi u jaqsam ix-xogħol tiegħu. Inti ħadd tkun qed taqsam xi xogħol tiegħek dakinhar? Naħseb, iva, għadni qed nara ftit. Mija, probabbilment nsibu xi ħaġa marbuta mal-imħabba u naqsmuha. Għadek ma ktiftix? Aktar xi ħaġa lesta biex ngħidlek il-verità. Imma eżatt, jiġifieri se tkun atmosfera hekk, allura nieħdu gost naqsmu x-xogħlijiet ma' xulxin. Ekku, u diġà għandkom idea ta' xi xogħlijiet li ħajġu preżentati? Kif qed ngħidu ħanorganizzawha bejn l-Aqda tal-Malti u Inizjamed, jiġifieri huma żewġ għaqdiet illi mkittiba fihom bl-abbundanza biex ngħidu hekk għalkemm kif qed ngħidu n-nies jiġu dakinhar u naqraw dak il-ħin. Nittamaw ġifieri pereżempju Antoine Kassar min-naħa ta' Inizjamed li wkoll qed jgħinna fil-koordinazzjoni. Nittamaw li jaqraw wkoll xi ħaġa minn tiegħu, jiġifieri eżatt. Mela li il-ħin sar però għal benefiċċju tas-semija tagħna min irid jattendi għal din l-attività
6-6. Ekku, Xir 6-6. jagħmel u fejn u l-ħin kollox. Tajjeb, mela fil-15 ta' frar, Sistina Wine & Co. fis-7 ta' filgħaxija jiġi u jaqra x-xogħlijiet tiegħu marbutin mal-imħabba. Glien, grazzi ħafna tal-li għal darbohra konta daw maħna. Grazzi ħafna. U bek ġejna fit-twim edizzjoni oħra tal-program Nitfa Kultura, l-appuntamenti għal ma'kum għapropju għal-għada fl-istess ħin jina Fredrik Zammit, jinselmilkom. Smajtu Nitfa Kultura, ippreżentat minn Fredrik Zammit. Nitfa Kultura ġie miġjublilkom mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti, blajnuna tal-Midilsi, membru tal-Mafre Group.